Wara snin jgħidu li l-faqar kien perċezzjoni, id-deputat nazzjonalista Clyde Pooley u l-Partit Nazzjonalista fetħula fuq il-faqar. Statistika riċenti li ħarġet mill-NSO, mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, qed turi illi il-faqar f'Malta, joħjar dawk li huma friskju ta' faqar, dawk li huma foqra u dawk li huma esklużi soċjalment, kumulattivament, ġifieri flimkien, telgħu għal 99,000. Clyde Pooley ipprova jitfal ħtija ta' dawn ir-riżultati fuq il-gvern preżenti. Qed jikkonferma illi il-gvern mhux talli ma rnexxilux iwaqqaf il-mixja l fuq fil-faqar, talli kompla iżida, jew wara ma rnexxilux illi jrażżan il-mixja il fuq. Iżda stqarrija tal-Ministeru għall-Familja u l-Politika Soċjali uriet kif dak li dwaru kien qiegħed jitkellem Clyde Pooley huwa faqar ta' żmien gvern nazzjonalista. Intqal li kull ma kellu jagħmel id-deputat Clyde Pooley huwa jaqra sew id-dokument tal-NSO stess li minnu suppost ikkwota. F'paġna 6 tad-dokument taħt it-titlu Methodological Notes jingħad hekk: Income Reference Period. The income reference year of the SILC survey is 1 calendar year prior to the survey year. Consequently, the income collected in the SILC 2013 refers to the calendar year 2012. Dawn iċ-ċifri juru li taħt il-gvern ta' qabel in-numru ta' nies friskju ta' faqar kien tela minn 20%, jiġifieri 81,000 persuna, għal 24% li jfisser 99,000 persuna. Għalhekk il-Ministeru tal-Politika Soċjali temm jgħid li bil-kritika tiegħu Clyde Pooley m'għamel xejn li fattakka r-rekord tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Ma tinkwetax illi għandek 6,000 ruħ oħra illi ftaqru